Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu jinborċu l-Ministru tal-Istat tal-Emirati Arab Magħquda Ahmed bin Ali Al Sayegh mexxew l-ewwel laqgħa tal-Kummissjoni Konġunta bejn Malta u l-Emirati Arab Magħquda f'Abu Dhabi l-ħamis. Din il-Kummissjoni ġdida żvilupp importanti fit-tisħiħ tar-rispett l-ambizzjonijiet komuni u l-kollaborazzjoni effettiva bejn Malta u l-Emirati Arab Magħquda hekk kif iż-żewġ pajjiżi jkomplu jibnu fuq ir-relazzjonijiet diplomatiċi twal. Ftit jiem qabel din il-laqgħa żewġ pajjiżi wkoll kellhom taħdidiet ta' tħejjija fejn qisu l-kollaborazzjonijiet li għaddejjin bħalissa u faslu triq il qudiem għal ħidmiet ta' skubija strateġika fis-sentejn li ġejjin. Iddiskutew temi ewlenin ta' interess għaż-żewġ naħat fosthom il-kummerċ u l-investiment, is-saħħa, l-innovazzjoni u l-intelligenza artifiċjali, is-sigurtà ċibernatika, l-azzjoni klimatika, it-turiżmu, l-edukazzjoni, iż-żgħażagħ u l-qasam marittimu. Malta tinnitti tinsab lesta li tkompli żżid il-kooperazzjoni bilaterali produttiva f'dawn noqsma fil-waqt li saħqet dwar l-importanza li jibdew taħdidiet tekniċi dwar oqsma ġodda oħra. Il-Ministru tal-Istat Ahmed bin Ali Al Sayegh laqgħa twaqqif tal-Kummissjoni Konġunta u stqarrdi Malti sieħeb affidabbli tal-Emirati Arab Magħquda. Id-Deputat Prim Ministru borċu l-Ministru Al Sayegh qablu li t-tieni sessjoni tal-Kummissjoni Konġunta issir f'Malta.